Fejn tidħol il-kontabilità politika, Simon Busuttil huwa persuna ta' double standards. Meta kienet iwieġeb għad-diskors tal-Kap tal-Oppożizzjoni dwar l-standards fil-politika, il-Prim Ministru Muscat sostna li Busuttil tkellem dwar l-standards, iżda hu stess qed jiddefendi membri fil-grupp parlamentari tiegħu li mowrewx integrità politika. Il-Prim Ministru sostna li Busuttil baqa' maħax passi kontra Claudio Grek li nqabad jikdeb mod ċar meta kienet ixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar l-akbar skandlu ta' korruzzjoni taż-żejt fl-istorja ta' pajjiżna. Muscat tkellem dwar kif il-Gvern jaħdem ma' kull min irid jaħdem miegħu b'mod ġenwin u fl-istess ħin espona l-ipokrezija tal-Kap tal-Oppożizzjoni meta jitkellem dwar konsulenzi. Għalilna li huma jagħmilx għall-flus mhux hekk dan kien kellu 1,200,000 f'direct orders u kontratti u taf fuq xiex ta' dan kien il-Kap tal-Oppożizzjoni jifhem fil-wine bars, konsulent tal-wine bars, konsulent taċ-ċirkewwa, konsulent fuq x'ismu tal-ħnieżer hawn fil-farm ta' ħnieżer, f'kollox jifhem Alla jbierek. Nista' ngħid ħafna u ħafna affarijiet oħra fuq min ma jmurx għax-xogħol, fuq min ħall promotions, jien illum nieqaf hawn. Li nixtieq ngħid il-Kap tal-Oppożizzjoni huwa dan, id-double standards u l-ipokrezija qiegħda tinkixef minn naħa tiegħek. Filwaqt li għamel dawn ir-referenzi il-Prim Ministru żamm mat-tonalità ġenerali tad-diskors tiegħu, dik pożittiva u ottimista. Dan ix fi kliem il-Prim Ministru il-poplu jixraqlu aħjar. In-nies ma tixtrihomx bil-flus, in-nies iġġibhom bl-irġulija sur Kap tal-Oppożizzjoni, bl-irġulija ġġibhom sur Kap tal-Oppożizzjoni. U hawnhekk nistieden u nagħmel commitment illi kif ħankompli naħdem biex issir ġustizzja ma' mijiet ta' laburisti li għadhom ma saret ġustizzja magħhom, nibqgħu nilqgħu magħna persuni li qabel kellhom fiduċja fil-Partit Nazzjonalista u ngħidilhom ejjew magħna x'għan huwa l-moviment ta' Malta tagħna lkoll, moviment li ħajkompli jikber dan il-pajjiż. Dan huwa d-dar naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha.